Bl-elezzjoni tal-KSU wara l-bieb fuq il-kampus tal-Università qed tiżdied l-attività tal-kampanja. F'waħda mill-attivitajiet tal-kampanja elettorali Pulse żvelaw uħud mill-wedi ewlenin tal-manifest tagħhom. Fosthom hemm li wara x-xahar li l-KSU jkollu tmexxija ġdida, Pulse ikunu laqgħu il-bord tal-istudji, periti u professjonisti oħra biex tinsab soluzzjoni dwar il-parkeġġ. Qed ikunu propost ukoll l-istudenti tal-mediċina jingħatalhom parkeġġ b'xejn fl-Isptar Mater Dei. Proposta aktar akademika u li ġiet mill-istudenti infushom u li ttieħdet mill-Pulse għal manifest tagħhom dik li l-istudenti jkunu jistgħu jissuġġerixxu materjal għall-librerija tal-Università biex bekk l-Università tikkunsidra li tixtri journals u kotba li jissuġġerixxu l-istudenti infushom. Il-Pulse ser tkompli fuq it-tajjeb li sar fejn jestendu l-ħinijiet tal-ftuħ tal-librerija saħansitra iktar minn kif żdiedu dan l-aħħar. Din l-organizzazzjoni ħasbet ukoll fil-vegetarians u l-vegans fejn ser jagħmlu pressjoni biex fil-kantin ikun hemm aktar ikel adattat għal dawn l-istudenti. Pulse ser jagħmlu pressjoni fuq l-awtoritajiet biex l-istudenti Awċin ikun jistgħu jagħmlu l-eżamijiet tagħhom f'Għawdex filwaqt li jagħtu appoġġ sħiħ lill-Kunsill tal-Istudenti fil-Junior College. Il-performing arts ukoll importanti għal Pulse fejn għall Student Fest li ġej dawk li jieħdu sehem jintgħażlu skont il-kompetenzi tagħhom permezz ta' bord tal-għażla professjonali. Proposta oħra hija li jkun hemm Eurovillage on campus biex dan is-sajf l-istudenti jkunu jistgħu jaraw il-logħob tal-Euro 2012 flimkien fuq big screens.